Sa issa tħallsu iżjed minn €1,100,000 f'benefiċċji soċjali lil ħaddiema milquta mill-pandemija tal-COVID-19. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon kif ġie spjegat li f'temp ta' ftit jiem ġew sottomessi kważi 6,000 applikazzjoni għal 4 benefiċċji li ħareġ il-Gvern u li hu inkarigat minnhom dan il-Ministeru. Dawn jinkludu l-benefiċċji għal ġenituri li jkollhom joqogħdu d-dar sabiex jieħdu ħsieb l-tfal, il-benefiċċju għal persuni b'diżabilità, dak addizzjonali għal diżimpjieg inkluż il-benefiċċju kontributorju u l-benefiċċju mediku. B'kollox hemm 4,449 talba għal benefiċċju tal-ġenituri, 423 talba għal benefiċċju ta' persuni b'diżabilità, 279 talba għal benefiċċju ta' dawk li tilfu xogħolhom u 169 talba għal benefiċċju mediku. Dawn tal-aħħar huma persuni meqjusa vulnerabbli u li minħabba d-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa waqfu jmorru għax-xogħol. Il-Ministru Michael Falzon spjega kif sa issa diġà nħadmu nofs dawn it-talbiet filwaqt li 2,435 talba ġew imħallsa. Kellna madwar sissa 6,000 applikazzjoni, iktar minn nofshom maħdumin u iktar minn 2,400 li ġebdew jirċievu l-ħlasijiet. Ħlasijiet li ħajsiru kull ġimgħa, 4 miżuri jistgħu waslu għal nefqa ta' 70 miljun fix-xahar u dik bisturi l-impenn tal-Gvern kemm verament iħobb u għandu għal qalbu il-fibra soċjali ta' pajjiżna. Waqt l-istess konferenza s-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Mark Musu spjega li l-ewwel ħlasijiet saru 60 biss wara li bdew jintlaqgħu l-ewwel applikazzjonijiet. Spjega wkoll kif dawk li għadhom ma tħallsux l-ewwel pagament se jkun ikopri arretrati blura skont minn meta jkunu eliġibbli. F'dan il-perjodu iridu jitnaqsu 10% kif jiġri kieku qiegħed taħdem u għandek il-paga mill-ammonti li trid tirċievi sabiex dawn imbagħad imorru għal ħlas tal-bolla. U b'dan il-mod allura anke f'dan il-perjodu ta' diffikultà dak li jkun mhux ħajkun skopert bħala ħlas ta' kontribuzzjoni u ma jkunx affettwat ħażin meta ta' pitada jiġi għall pensjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.